Il-Fond Monetarju Internazzjonali rreveda l-fuq it-tbassir ekonomiku għal Malta. F'analiżi ekonomika fuq pajjiżna l-esperti tal-IMF qed jistmaw li sa tmiem din is-sena il-ġid nazzjonali se jikber b'5.8%. Dan meta f'April li għadda l-esperti tal-IMF kienu qed jipprevedu li l-ġid nazzjonali jikber b'4.7% u allura l-analisti tal-IMF irrevedew il-fuq b'1.1% it-tkabbir ekonomiku ta' Malta. Din ir-reviżjoni l-fuq hija saħansitra akbar minn dik li għamlu l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea. Intant għas-sena d-dieħla l-Fond Monetarju Internazzjonali qed ibassar li l-ekonomija Maltija se tikber b'6%. Dan it-tbassir huwa nofs perċentwal iżjed minn dak imbassar qabel. Dwar l-irkupru mill-pandemija l-IMF innota rispons tal-Gvern Malti biex jilqa' l-impatti li ġabet l-imxija tal-COVID-19. Fil-fatt hawn jissemma kif permezz ta' bosta miżuri fosthom anki tal-moratorju u d-differiment tat-taxxa bosta negozji baqa' jkollhom il-likwidità. F'dan il-kuntest l-IMF ħeġġeġ lill gvern biex malli tgħaddi l-pandemija jerġa' jibni r-riżorsi fiskali tal-pajjiż biex ikollu dak magħruf bħala war chest u jsostni miżuri oħra li bihom ikun ta' spalla għan-negozji u l-familji. Ir-rapport tal-IMF faħħar ukoll il-programm ta' tilqim ta' pajjiżna u nnota kif il-fiduċja tal-familji u n-negozji diġà laħqet il-livelli ta' qabel il-pandemija. Waqt li nnutaw numru ta' fatturi li jistgħu jaffettwaw ir-rata ta' rkupru, l-esperti tal-IMF uraw li kontra dawn hawn domanda domestika ferm qawwija. L-espert internazzjonali ħeġġew lill-Gvern biex filwaqt li jibda jagħmel tapering ta' xi miżuri ta' sosten jaqleb miżuri oħrajn fi programmi li jgħinu fit tkabbir sostenibbli tal-ekonomija Maltija. L-IMF ħeġġeġ ukoll il-Gvern biex ma joqgħodx lura milli jgħin in-negozji fejn ikun meħtieġ. F'dan il-kuntest fl-istqarrija l-Gvern innota rapport pożittiv ieħor fuq l-qagħda ekonomika ta' Malta u qal li għalkemm kelliema tal-Oppożizzjoni jgħidu l-Gvern m'għandux pjan fiskali u ekonomiku, l-esperti tal-IMF jgħidu li jaqblu mal-istrateġija tal-Gvern, speċjalment fil-qasam tal-infrastruttura. Fil-kuntest tal-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus, l-IMF jinnota wkoll li dan l-aħħar l-awtoritajiet Maltin għamlu progress fit-tisħiħ fil-qafas regolatorju kontra l-ħasil ta' flus u l-frodi. L-esperti tal-IMF ħeġġew lill-Gvern biex jimplementa l-pjantazzjoni maqbul mal-FATF. Dan fil-waqt li sostnu li pajjiżna għandu jkompli jsaħħaħ il-governanza. Fl-aħħar net, l-esperti internazzjonali laqgħu id-diversi strateġiji li qed joħroġ bihom il-Gvern biex pajjiżna jwettaq il-qalba diġitali u ambjentali. Huma sostnu li Malta għandha tibqa' fost il-pajjiżi pjunieri fl-Ewropa fil-qasam diġitali filwaqt li laqgħu il-pjan biex pajjiżna jnaqqas l-emissjonijiet. Fi kliemhom id-diġitalizzazzjoni u d-dekarbonizzazzjoni ta' pajjiżna huma l-aqwa garanzija ta' tkabbir akbar u aktar sostenibbli. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqa' dan iċ-ċertifikat pożittiv u fissru bħala vot ieħor ta' fiduċja fl-ekonomija ta' Malta. Qal li l-Fond Monetarju Internazzjonali faħħar ir-rispons f'waqtu tal-Gvern Malti u r-riformi li saru favur aktar governanza. Dan fil-waqt li fl-istqarrija l-Gvern qal li r-rapport tal-IMF jikkonferma d-determinazzjoni li timbena prosperità ġdida għal pajjiżna frott riformi progressivi kontinwi.